Il-Presidenza Maltija tal-2017 wittiet it-triq għax-xiri konġunt tal-mediċini fih dan l-Unjoni Ewropea. Fi kliem il-kap tal-Fera tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa fl-Ewropa Hans Kluge huwa grazzi għat-tmexxija għaqlija tal-Gvern Malti li bdew jitlaqmu l-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea, inkluż Malta. Fuq il-programm Paper Scan il-ħadd filgħodu, id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn esprima b'sodisfazzjon kemm kienet strumentali l-Presidenza Maltija. Dalgħodu kitibli il-Segretarju, id-Direttur tad-WHO biex jifraħli biex jgħidin nisma' kieku ma kienx għall-Presidenza tagħkom dak li snilu u ħadtu iddaħħaltu anke l-mekkaniżmu leġislattiv biex l-Ewropa tkun tista' tixtri mkien. Kieku x'aktarx illum m'għandniex il-vaċċin fl-Ewropa. Id-Deputat Prim Ministru sostna fuq l-importanza tat-tilqima b'mod speċjali għal dawk li jbatu minn mart kroniku, ażma u min ma jaqbilx miegħu il-penicillin. Sassa qegħdin ngħidu n-nisa pregnant ma jaħduhiex u ż-żgħażagħ u tfal ta' taħt is-16 sena u min kellu allerġija tant qawwija li kellu bżonn jieħu l-adrenalina, ġifieri dik l-EpiPen. Xi ħadd ġratek dik tkun taf biha, mhux li tgħid jien għandi naqra ma jaqbilx miegħi xi ħaġa żgħira. Dak jistgħu jieħdu. Il-Ministru għas-Saħħa faħħar l-isforzi tal-poplu Malti li rrealizza l-importanza li nipproteġu lil xulxin u issa li minkejja li bdejna triq ta' rkupru, ix-xhur xitwin jafu jkunu ibsin. Bdejna nattikaw il-mikrobu, konna qed niddefendu, issa qed nattakkaw. Ħatoħdilna l-ġimgħat, ħatoħdilna x-xhur, nirridu nibqgħu responsabbli, rridu nibqgħu nuru solidarjetà lejn xulxin, rridu nibqgħu kawti. In-numri f'Jannar x'aktarx jitilgħu. Il-kesħa, il-fatt li minkejja it-talbit tagħna xorta kien hemm nies li nġemgħu fil-miliet u rridu noqogħdu attenti li lejlit l-ewwel tas-sena nibqgħu responsabbli għax in-numru ħajolgħu f'Jannar. Imma mbagħad jibdu niżlin u jinżlu sew.